Differenti minn okkażjonijiet preċedenti, il-Kurja tal-Arċisqof baqgħet ma ħarġet l-ebda kundanna diretta għal riżoluzzjoni li ġiet approvata b'maġġoranza fil-Parlament Ewropew il-ġimgħa li għaddiet. Fost oħrajn din attakkat lil Malta li għad m'għandix abort legalizzat. Ir-riżoluzzjoni kienet imbuttata mill-membru parlamentari nazzjonalista David Casa li bl-iskop li jilħaq l-aġenda partiġana tiegħu li attakka lil Malta taħt it-tmexxija ta' Gvern Laburista kellu jċedi għal kompromessi fil-grupp tal-Partiti Popolari Ewropej l-IPP. Kif ġie rapportat diġà minn One News, l-MP nazzjonalista kellu jaċċetta li tiddaħħal klawżola speċifika dwar l-abort, inkella ma kienx se jkollu l-appoġġ neċessarju minn MPs oħrajn meta riżoluzzjoni tresqet għal vot fil-plenarja fi Strasburgu. Casa m'opponix li jiddaħħal paragrafu speċifiku li jitlob lil Malta ddaħħal l-abort u finalment anka vota fuq ir-riżoluzzjoni kif inhi. One News talab lil Kurja għal reazzjoni mingħand l-Arċisqof Charles Scicluna dwar tali riżoluzzjoni, anka minħabba l-fatt li l-Knisja ma tnifsitx mindu l-vot ittieħed fi Strasburgu u ġie rappurtat pubblikament nhar il-Ħamis 19 ta' Ottubru. Fil-fatt staqsejna speċifikament kif ġimgħa wara baqgħet ma saret l-ebda dikjarazzjoni uffiċjali f'dan ir-rigward kemm mill-Arċisqof kif ukoll mill-Kurja. Minflok iżda il-Kurja weġbitna li l-Arċisqof jinsab impenjat għax-xahar 6 Ottubru f'Ruma fejn għaddej is-Sinodu tal-Isqfijiet daqs li kieku jinsab indispost għal kumment. Dan anke jekk fil-paġna uffiċjali tal-Kurja fuq Facebook nhar il-ħadd li għadda tella messaġġ ta' minuta u nofs mill-Arċisqof fl-okkażjoni tal-Jum tal-Missjoni. Fit-tweġiba bil-miktub l-Uffiċċju tal-Midja tal-Kurja referina wkoll għall-aħħar pastorali mill-Isqfijiet li ħarġet 10 xhur ilu fl-okkażjoni tal-kunċezzjoni bit-titlu Nipproteġu kull ħajja umana bożza kbira. Saret ukoll referenza għal silta partikolari minn omelija li jagħmel l-Isqof Joseph Gallia Kurmi f'qudies għall-ħadd li għadda fil-Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat. Hawnhekk waqt li l-omelija tirreferi għad-dritt tal-ħajja ta' min għadu ma tweledx imkien ma semmi direttament ir-riżoluzzjoni fil-Parlament Ewropew wis inqas kundanna b'xi mod. Għal daqstant waqt li f'okkażjonijiet oħrajn il-Kurja u l-Arċisqof kienu pronti jikkummentaw f'dan il-każ ta' riżoluzzjoni ta' David Casa ma ġarax l-istess.